Ma hemmx soluzzjoni. Ekstqar il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana meta saqsejnieh dwar l-isfida ta' l-għoli tal-ħajja kif ma' Net News spiċċa ammetta li l-ħaddiema u l-familji qed jaffaċċjaw żieda fil-prezzijiet. L-għoli tal-ħajja naħseb hija issue illi mhux biss il-kostitwenti tiegħi jitkellmu fuqha, kull min imur jixtri jinnota li qed ikun hemm ċertu żieda fil-prezzijiet. Stqarrija bħal din ħarġet mumenti biss wara li kien preżentat id-dokument ta' twettiq tal-budget f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja bil-Ministru tal-Finanzi jikkonferma illi il-prodotti bażiċi qed jolew. Jekk wieħed imur is-supermarket bħalma mmur jiena u nħares ftit lejn il-prodotti tal-ikel iva wieħed hemmhekk jinnota bl-ebda dubju illi qed ikun hemm ċertu żidiet. Għalkemm għal darb'oħra ma' Net News reġa' ma qal soluzzjoni għandu għal pjaga tal-għoli tal-ħajja. Soluzzjoni hemm issa? Is-soluzzjoni sabiex wieħed jipprova itaffi jew ineħħi dak li qed jiġri barra minn Malta ma teżistix. U meta saqsejnieh dwar kemm se tkun iż-żieda tal-kola huwa qalilna biex nistennew sal-budget. Nistennew il-budget sabiex jitħabbru l-miżuri kollha, mhux dik biss tal-għoli tal-ħajja iżda kwalunkwe miżura oħra. Intant tul l-istess konferenza tal-aħbarijiet saqsejna kemm il-Clyde Caruana u anke il-kap taċ-ċivil Mario Kutajjar dwar l-ammont ta' persuni li ġew ingaġġati mal-gvern fl-aħħar sena b'diversi persons of trust u jobs li qed jingħataw lil persuni tal-qalba. Iżda skont il-gvern iż-żieda kienet waħda normali. Jekk tistgħux ittuna indikazzjoni ċifra ta' kemm daħlu nies maċ-ċivil fl-aħħar sena. Mela, f'dak li għandu x'jaqsam iċ-ċivil u r-reklutaġġ miegħu. Ara, l-ammont illi bej wieħed u ieħor ikun hemm ta' replacements ikun ivarja jisu 1000 xi ħaġa f'dak l-ilma. F'dak li għandu x'jaqsam il-figura assoluta ta' ċivil bej wieħed u ieħor ikun hemm jisu ir-reklutaġġ ta' xi 80 persuna fix-xahar jew kellha 100 xi ħaġa f'dak l-ilma. Lista ta' senjora aw ta' order of merit biex jidħlu mar dik li kien hemm żieda minn fuq tas-sena l-oħra, il-bqija hija normali. James Aronellu, Net News.